Id-Deputat Nazzjonalista Albert Buttigieg ikkonferma dak li żvela One News jiġifieri li l-Partit Nazzjonalista qallu biex ma jitfax in-nomina tiegħu għal by-election biex jieħu post l-eks Viċi Kap Nazzjonalista Robert Arrigo fil-Parlament. Buttigieg ikkonferma dan waqt intervista li kellu mat-Times u li xandret it-tnejn filgħodu. Fl-intervista Buttigieg sostna li miegħu it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista tkellmet fosthom dwar jekk għandu xi kontesta. Propju ftit tal-imilu One News irrapporta kif Buttigieg ġab fix-xejn ix-xewqa tal-kap tal-partit tiegħu Bernard Grech li s-siġġu parlamentari li tbattal bil-mewt tad-deputat Robert Arrigo jimtela b'cooption mill-Viċi Kap Elix Pericikalaxxone. Dan wara li Buttigieg webbes rasu tefa' nomina tiegħu għal by-election li effettivament fissret li nagħlqet il-possibilità li ssir cooption għal dan is-siġġu. Dakinhar it-tfigħ tan-nomina minn Buttigieg ġiet interpretata minn bosta fil-Partit Nazzjonalista bħala sfida diretta lil kap Bernard Grech. Fil-fatt din il-kwistjoni f'dawn l-aħħar jiem ħolqot tensjoni kbira f'Tal-Pjetà. Pericikalaxxone kien l-uniku kandidat li ħareġ għall-elezzjoni ta' Viċi Kap ftit ilu u kellu jiġi aċċettat mill-fazzjonijiet differenti anke jekk b'nofs qalb. Madankollu quddiem il-kwistjoni tal-mili tas-siġġu fl-10 distrett, Buttigieg u ta' madwaru ma kinux lesti li jħallu li dan is-siġġu parlamentari jieħdu xi ħadd ieħor. Aktar kmieni din is-sena Albert Buttigieg kellu problemi ma' tmexxija nazzjonalista wara li l-melta pubblikament li l-partit kien warbu għal kollox waqt il-kampanja elettorali. Buttigieg kien sostna li ras kbira fil-Partit Nazzjonalista kienet wedet lil kuntrattur ewlieni b'interess kbir f'San Ġiljan li kienu se jalqulu ħalqu għax kienet jitkellem kontra ċerti proġetti fil-lokalità tiegħu f'San Ġiljan.